Il-ktieb bl-isem ta' Game Recipes from Malta li ġie ppubblikat mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK rebaħ il-premju Best Game Meat Book in the World fil-31 edizzjoni tal-World Cookbook Awards fl-Arabja Sawdija. Dan il-premju li għalih ħadu sem parteċipanti minn 96 pajjiż minn madwar id-dinja u meqjus bħala wieħed prestiġjuż u sinifikanti, speċjalment meta wieħed iqis li dan kien l-ewwel ktieb tax-xorta tiegħu li qatt ġie ppubblikat f'pajjiżna. Il-ktieb li kien fih 30 riċetta tradizzjonali u kontemporanji Maltin bis-sem ta' 13 kok lokali kien nida fil-Malta Agrifair f'April tas-sena l-oħra. Il-World Cookbook Awards twaqfu 30 sena ilu kull sena jippremjaw l-aqwa kotba tal-ikel u l-imbit, stampati jew diġitali, kif ukoll programmi televiżivi tal-ikel. B'reazzjoni għal dan il-premju prestiġjuż One News ħar-reazzjoni tal-President tal-FKNK Lukas Mikallef. Il-ktieb Game Recipes from Malta ġie propju rikonoxxut bħala l-aqwa ktieb ta' riċetti fid-dinja. Dan mhux biss huwa unur għal pajjiżna, imma żgur il-gastronomija turi li l-livell tagħna tela b'mod li ġie rikonoxxut fuq pjattaforma globali.